Ġie ffirmat tiġdid ta' kuntratt bejn il-Ministeru għas-Saħħa u Puttino Cares, ftehim li jippermetti li d-Dipartiment tas-Saħħa jipprovdi fondi għal kull lejl li pazjenti qatta fl-appartamenti f'Londra waqt it-trattament tal-kanċer. L-ftehim ġie ffirmat waqt żjara tal-Ministru Chris Fearn fil-maratona ta' 60 siegħa ta' Puttino. Aħna bħala gvern nirrikonoxxu ħafna x-xogħol li jagħmel Puttino, il-ġenerożità kbira tal-Maltin u għalhekk irridu nkomplu nsostnu din l-attività billi ngħinuhom anke b'mod finanzjarju. Hekk kif m'hemmx ammont globali stabbilit minn qabel, il-fondi jiddependu mill-kura li ser jingħata tali pazjent. Dan ser isir permezz ta' komunikazzjoni kontinwa bejn id-Dipartiment u Puttino biex il-Gvern dejjem ikun qed jgħin b'mod dirett lill-organizzazzjoni. Dan jfisser li l-flus li jiġbru Puttino anke minn attivitajiet bħal Majja tal-lum ikunu jistgħu waslu aktar, ikunu jistgħu jużawhom anke biex jagħtu iżjed servizzi lill-pazjenti tagħna